Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Mill-2011 il-hawn, il-Festival Sikusajk offra pjattaforma għal diversi proġetti artistiċi innovattivi immirati lejn it-tfal u żgħażagħ u din is-sena mhix eċezzjoni. Film li jirrakkonta l-istorja ta' attivist Palestinjan li ilu minn tfulitu jiġġieled l-okkupazzjoni Israelita u tkeċċija tal-komunità tiegħu minn arthom. Wara xi snin wieqa fil-kantawtur Dean Muscat se jirritorna bil-kitarra tiegħu għal serata ta' mużika live b'għadd ta' kanzunetti oriġinali. But I See Beauty and Wonder, wirja li tesplora l-sbuħija u l-krua bħala karatteristiċi suġġettivi li jeżistu biss f'għajnejn l-individwu.